Bħalissa qed jinġibdu żewġ films tat-televiżjoni dwar il-ħajja tal-awtriċi Agatha Christie. Dan qed isir b'nefqa ta' €2 miljun f'pajjiżna. Il-produtturi ta' din is-serje ta' televiżjoni dwar ħajja l-awtriċi magħrufa għan novelli mimlija intriċċi u misterju li kienet tikteb qegħdin jużaw numru ta' postijiet f'Malta. Fost dawn hemm il-Katakombi ta' San Pawl, it-Torri ta' Winja Court u numru ta' knejjes u lukandi. Fiż-żjara fuq is-sett mill-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mitzin qal li aktar minn nofs il-kru li qegħdin jieħdu sew din il-produzzjoni huma Maltin. Il-produzzjoni tal-effetti viżwali qiegħda wkoll f'idejn il-Maltin. Il-Kummissarju tal-Films Johan Grek qal li din is-sena komplew jiġu attirati produzzjonijiet internazzjonali minn bosta pajjiżi. Semma fost l-oħrajn films mill-Amerika, l-Ingilterra, l-Italja, il-Ġermanja, l-Olanda, l-Iżrael u l-Kanada. Qed jinħolqu aktar opportunitajiet ta' xogħol f'din l-industrija u għalhekk qed inħajru aktar nies biex jingħaqdu magħna biex inkomplu ntejbu s-servizz lejn il-produzzjonijiet li qed isiru f'pajjiżna. U ninsabu ottimisti ħafna għaż-żmien li ġej. Il-Ministru Mizzi qal li bħalissa għaddejja ħidma mill-Kummissjoni Maltija għall-Films sabiex Malta tkompli tattira numru ta' produzzjonijiet f'pajjiżna. Semma li mill-bidu ta' din is-sena Malta attirat 19 il-produzzjoni internazzjonali, 11 iktar milli attirat is-sena ta' qabel. Daw waħedhom irreġistraw nefqa totali ta' iktar minn €24 miljun fl-ekonomija Maltija. Dan huwa riżultat tal-promotion li tisir mill-Film Commission kif ukoll mill-inċentivi l-ġodda li daħlu. Li minn hekk permezz ta' din il-produzzjoni saru użu minn faċilitajiet madwar Malta kollha, kemm postijiet storiċi kif ukoll lukandi u ħaddiema wkoll Maltin. L-industrija tal-films bħalissa qed tesperjenza tkabbir bla preċedent. Dan hekk kif fl-aħħar sentejn nofs din l-industrija ħallit €50 miljun fl-ekonomija Maltija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.